Theresa May, Angela Merkel, Michelle Bachelet, Hillary Clinton, nisa ikoniċi, nisa fil-poter. Skont analiżi li saret mis-sit elettroniku Politico l-2017 se tkun sena rekords ta' kapijiet ta' stat nisa madwar id-dinja. Dan kif qed jantiċipa li 21 pajjiż se jkollu kap ta' stat femminili, sew jekk hux President, Prim Ministru jew ekwivalenti ieħor. Jekk dan ikun il-każ din tkun l-ewwel sena tal-mara wara l-1992. Dikjerazzjoni pożittiva ferm iżda tajjeb li wieħed jistaqsi kemm dawn il-kapijiet nisa jistgħu jbidlu lid-dinja. L-analiżi ta' Politico jiddeskrivi kif minħabba li mexxejja nisa kontinwament jiġġieldu l-istereotip, iktar hemm ċans li dawn il-mexxejja jkunu effettivi f'xogħolhom. Fil-fatt minn 19 il-kap ta' stat mara bħalissa 8 minnhom qed jissejħu bħala Iron Lady, terminu li huwa assoċjat mal-eks Prim Ministru Ingliża Margaret Thatcher. L-istess analiżi tgħid kif mexxejja nisa huma 31% iktar effiċjenti fil-proċess leġislattiv mill-irġiel. Fil-fatt fl-2013 kien hemm 6.6% ċans li pajjiż li rat tkabbir fil-prodott domestiku gross kellu kap ta' stat mara. Iżda minkejja l-mexxejja nisa li bħalissa qed iħallu l-marka tagħhom huma biss 30 pajjiż li għandhom nisa f'pożizzjoni amministrattiva. Fil-fatt mill-2005 sissa, iż-żieda ta' nisa fil-porter kienet biss 3.5%. Buħud ikunu appoġġjati mill-pubbliku minħabba assoċjazzjoni ma' politikant raġel, bħal fil-każ ta' Hillary Clinton. Wirja ċara li minkejja t-titlu ikoniku għal-2017 bħala waħda rekord, hija wkoll mezz biex wieħed jiftakar li għad fadal triq twila għal bilanċ fil-poter.